Le Barabba. Dan Ġesu ma jistax jibqa' jiġru mas-saqajn. U sergu l-ħabib tiegħek stess li għamel dan kollu seħħ. Ġrajiet l-imħabba, dram li se jiffoka fuq il-karattri ta' Ġuda u Barabba. Karattri ban kollettiv sabiex flimkien mal-poplu jiġġieldu lill-ħakkiema tagħhom. Dram illi se jaqgħad storja immaġinattiva mill-kitba tal-awtur ta' dram dwar karattru illi ftit li xejn jissemma fil-kotba mqazza flimkien mal-istorja tradizzjonali fuq il-ħajja, il-mewt u l-qawmien mill-imwiet ta' Ġesu. Dan fissru l-kittib ta' dram Adrian Falzon. Din is-sena wkoll ħadna ħsieb sabiex permezz tal-istess skript li jġib l-isem ta' Ġrajiet l-imħabba qed niffukaw fuq l-imħabba ta' Sidna Ġesu Kristu illi permezz tagħha ġie għalina u fdina f'din id-dinja. One News żar il-provi ta' dan id-dram fejn iltqajna wkoll ma' Jonathan McKay li se jkun qed jagħmel karattru ta' Ġestas. Pratikament huwa karattru li huwa prinċipali għandu hekk. Huwa msawwar mal-istorja tradizzjonali tal-Passjoni ta' Kristu, però fih ħafna intriċċi u ndawwar b'ħafna karattri oħra ndawwar ma' Barabba, Ġuda u ftit il-karattru l-ħażin biex ngħidu hekk ta' Ġrajiet l-imħabba. Id-dram għal żmien il-ġimgħa mqazza se jittella fis-sala tas-sede Azzjoni Kattolika l-Isla il-lejla u għada l-ħadd fis-7:30 ta' filgħaxija, filgħoq l-10 sena mit-twaqqif tal-istess grupp.